Bħal fis-snin li moddija f'dan iż-żminijiet, fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta illum ġiet imnedija l-kampanja Milied flimkien. Il-mexxejja tal-pajjiż waslu l-awgurju tal-Milied lil Maltin u lil Lawċin f'din l-okkażjoni. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrin Delija qal li fil-waqt li l-Milied għal ħafna u żmien sabiħu li jaqgħad, għal ħafna oħrajn dan hu mument ta' solitudni li tinħass aktar mis-soltu. U qal li bħala pajjiż jeħtieġ ngħaddu messaġġ li aħna kapaċi ninaqdu flimkien b'solidarjetà ma' kulħadd. Dik l-istess solidarjetà li dejjem urejna bħala nazzjon meta ssejjaħna biex ngħinha. U dan iwassal messaġġ b'saħħtu li aħna qegħdin hemm għal xulxin. Jidrin Delija rrikonoxxa l-ħafna qdiet volontari u l-individwi li jagħtu ħinhom minn rajhom biex jgħinu lil ħaddieħor u appella sabiex ma ninsew qatt lil dawk li jinsabu weħidhom jew neqsin minn affarijiet materjali jew mill-imħabba. L-Arċisqof Charles Scicluna qal li l-Milied ifakkarna l-koll dwar l-imħabba tal-mulejjalina u qal li tkun ħaġa sabiħa li aħna nkunu ambaxxaturi għal xulxin tal-ħniena u l-imħabba li jrid jagħtina Alla. L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia tkellem dwar il-paċi u qal li dan hu żmien ta' riflessjoni dwar x'nistgħu nagħmlu sabiex il-koll ngħixu fil-paċi u li biex dan isir jeħtieġ li wieħed jaħdem fuq l-imħabba u rispett lejn xulxin. Il-Prim Ministru Joseph Muscat min-naħa tiegħu tkellem dwar kif għalkemm saru avvanzi kbar fl-intelligenza artifiċjali m'hemm l-ebda magna li kapaċi tħobb bħalma jħobb il-bniedem u appella r-rispett u l-ħniena bejnietna. Il-President ta' Malta Marluis Kolejro Preka għaddit il-messaġġ tagħha permezz ta' ittra li qrawha tliet żgħażagħ li tkellmu dwar id-donazzjoni tal-organi u dwar kif huma nedew kampanji ta' għarfien dwar dan fost sħabhom l-istudenti u anke fost il-ġenituri tagħhom. Il-President tal-qed id-diskors tagħha bil-referi tal-kampanja tal-Caritas kontra s-solitudni u appellat lil poplu Malti sabiex jagħmel dak li jista' biex ħadd ma jħossu waħdu mhux biss fil-milied imma tul is-sena kollha. Iċ-ċerimonja għalqet bil-wasta ta' purċissjoni bil-bambin, akkumpanjata mill-banda Big Friends Guggen Music li daqqew diversi għanijiet tal-milied.